36% tal-Maltin jajdu li jafdaw lil joseph Muscat biex imexxi l-pajis. 10% anqas jajdu li jafdaw lil Lorenz Gonzi. Iż-żewġ mexxejja huma iżjed popolari mill-partiti tagħhom. 34% jajdu li kiku kella s-sir elezzjoni għada l-esti għal-partit laburista u għat l-11% għas jajdu li l-esti għal-partit nazjonalista. Mindu faqqet il-krizi fil-Libja, l-Gvern u l-Partit Nazjonalista għamlu minn kollox biex jollu l-figura prim ministru Lorenz Gonzi. 69% tal-personi li weġbu għal-sħanriċ tal-Molt Today għalu li huma sodisfatti b'kif għet il l-pajis prem Lorenz Gonzi mindu faqqet il-krizi fil-Libja. 64% er għalu li huma sodisfatti bil-pozizjoni li għal kap tal-oppozizjoni Joseph Muscat mindu nqala l-inkwit fil-Libja.